Naraw minħa jintreda miegħek. Mis-siberzinu da. Senjuri u semmulkom u nilqakom għal dan il-programm li huwa Love Island. U jiena taf xiex tagħna ma fihx bħal Love Island, għax Love Island huwa programm tal-lingwa. Bil-rispett kollu qed nitħattu fuq il-lingwa Maltija ma naħsibx għax jiexi s-surdutun u dali jidaj minħabba l-Malti li jitkellmu ħażin. Jena mhux il-lingwa, l-sin jiġi fuq. Għax ħanejdlek x'għamlu. La lingwa. Eżatt, il-biraħ tlura anzi tiġi għamlu programm sħiħ. Jintredaw. Meta ngħidlek li programm fih sija ta' sallu reklami forsi fi għamlu 3 kwarti jintredaw fuq l-istazzjon nazzjonali. Araw daqsxejn. Anja tagħna hija għaddejja biex aħna nagħmlu dak il-mezzi ta' prevenzjoni fejn inti tikkontenja s-sitwazzjoni fejn nies li ma jifilħux ma jmurrux għax-xogħol, mhux biss minħabba din il-kondizzjoni minħabba mart ieħor respiratorju, it-tfal ma nibagħtuhomx l-iskola, cleanliness, il-hand washing huwa importanti ħafna, anke fejn ma tistax taħsel idejk nafu li hawn l-alcohol gels u wipes, u cover, ġifier fejn inti għandek is-sola jew kellha tatas ma tatas ma kullimkien imma tatas ġa tixju jew inkella ġal elbow. Bħala kawtela m'għandniex għalfejn nippanikjaw. Ma m'għandekx maskra, Ed. Le, dik essax mhux maskra ta' Ma x'inhi. dik ped ta' wara tqala. Ja. Ħajja ġibt li maskra bħal mandara kell dik għalija maskra raġi ġmien. Issa jena bħala raġel 40 sena li jinda xej old school, there's what inbewwis ma' ħafna nies differenti. Dajjarni jienu kollu. Għalhekk mhux ħanħodhom l fuqi, anke x'il-mara tiegħi fija taf kif, ħanipprova fuqek. Xiex? Ħannuħdok ftit postijiet u ħanaraw minħa jintreda miegħek u hemm nifkemlek mal-pusmaret. Xiex ħana bħalhom jien. Mela ġibtek hawnhekk paċevella artidnub, tajjeb. U ħanaraw jekk hawnx nies li lesti jbusuk hekk. Kif ġiġi? ħanamilha. Għax kif għadna, inti xieref min jaf kemilek ma tbus mara barra l-tiegħek. Nanka jena ma jena iktar frisk. Inti il-ġil nisa kollox, ja? Ġifier il-ġil nisa u ideali. Excuse me, come. No. Not No. even you? San, tħalli li naħda. Xaħat, wieħed, 5 euro. Ħani prova nħallas. Kiss lips? Yes. Oh no! On the cheek. Kiss. La. Cheek. No. Don't stand. I will hold him. Don't touch my lips. No, don't touch her lips. Okay. Oh, thank you you. very much. This was very special. One kiss. Why not? Shay, hot, son, hot. Can you give him a kiss? Kiss, yes. Come on. Come. Helwa kienet da. ħafna. One kiss. Okay. Beautiful! Thank you very much. How was it? Good? It was all right. From out of 10. It was a 9. It was a 9! Amazing! Mis-siberzinu da. Ejja, nafx ġifieri. Għas nemmen x'għamilt li. Tlek lemon soda ħabba l-lumi jgħinek. Isma' dibis biex nalqu biha, toqgħodx taqta' qalbek għax xi kultant the grass is greener on the other side. Forsi Naħnu l-grass. le, ġifieri jista' jkun il- Il-grass, mbuċċu, mux taxxa. tajba kien